L-erba, il-Knisja Kattolika ċelebrat ras ir-Randan il-bidu għal-perjodu ta' Randan imqaddes perjodu ta' 40 jum ta' talb u sawm illi jfakkar fl-40 jum illi għatta Ġesu fid-deżert kif ukoll bitħejja għaċ-ċelebrazzjoni tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Fil-ħodu l-Arċisqof Charles Scicluna ċelebra l-qudiesa fil-Knisja ta' Sarrija fil-Furjana. Knisja li ta' fit-twaqqif tagħha bħala weda mill-ħelsien ta' l-epidemija tal-pesta. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof saħa illi l-mulej mhux qiegħed ifittex il-moħrija tagħna nfusna fis-sawm iżda l-konverżjoni tal-qalb. Fil-waqt li tkellem dwar it-tagħlim illi għandna nieħdu miż-żmien ta' pandemija. Il-pajjiżna ilu jħabbad wiċċu miegħu għal kważi sena sħiħa. Il-pandemija jekk hemm bżonn tgħallimna xi ħaġa. Lew nittallimna kemm aħna dajfin. Imma wkoll tallimna it-triq tal-qalb. Din hija t-talba tagħna llum aħna u nibdew il-mixja tar-Randan. Mhux kwistjoni ta' penitenzi esterjuri għal wiċċ in-nies. Ġesu jħares lehom mhux sabiħ wis. Għad din iċ-ċelebrazzjoni li inkludit ukoll it-tberik u t-tgħid tal-irmiet. Monsignor Charles Scicluna saħa illi matul dan ir-Randan għan nżommu tama ħajja fil-waqt li nżommu f'rasna li l-karità li nagħmlu mal-proxmu għandha tkun frott l-imħabba u mhux għal gwadan personali. Matul dan iż-żmien il-Knisja qed ħeġġeġ lill-insara sabiex jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet u l-eżerċizzji spiritwali b'responsabilità u bħarsien tal-miżuri ta' mitigazzjoni għal kontra t-tixrid tal-COVID-19.